Grazzi Ħamrun! Irridu ntejbu l-ħajja ta' kulħadd f'dan il-pajjiż. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika oħra sabiħa tal-Partit Laburista din id-darba fil-Ħamrun. Hawnhekk huwa semma s-suċċess li kiseb pajjiżna fejn tidħol l-ekonomija anke għal fatt li f'pandemija ir-rota ekonomika baqgħet iddur. Quddiem folla sabiħa l-Prim Ministru ta' kelma li jekk jingħata fiduċja Gvern Laburista ġdid se jaħdem aktar biex il-ġid tal-pajjiż jinfirex f'aktar żoni bi strateġija ċara kristall. U għal dan il-għan imbagħad jekk tatuna l-fiduċja tagħkom se nniedu pjan nazzjonali għal riġenerazzjoni soċjo-ekonomika, pjan illi se jkun qiegħed jistimula l-attività ekonomika u jtejjeb il-livell ta' għajxin tan-nies tagħkom. Dan qed nitkellmu dwar numru ta' lokalitajiet madwar Malta u Għawdex ukoll. U x'qegħdin nipproponu b'dan il-pjan? Li bi studju nażlu dak il-lokalitajiet fejn ikun meħtieġ dal-intervent biex imbagħad jingħataw imbuttatura. Għal dan ukoll se nkunu qed ngħinu lil dan lokalitajiet batt ta' inċentivi. Għotja ta' 15,000 euro lil startups li jiftħu f'dawn il-lokalitajiet u dil-għotja se nkunu qegħdin nagħtuha bżieda mal-għajnuniet kollha li diġà se nkunu ħabbarna għall-startups. Robert Abela semma bosta proposti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista li kollha għandhom lan li jkunu ta' sosten għan negozji, familji, żgħażagħ, ħaddiema u anke pensjonanti. Fil-Ħamrun il-Prim Ministru semma l-proposta kruċjali li anke tifforma parti mill-pjan ta' 700 miljun euro fi proġetti ta' spazji miftuħa fejn fabbrika tal-ħalib se ssir spazju aħdar u miftuħ għal familji kollha fl-urban. Hawnhekk Dr. Abela saħaq kif daqskemm il-Partit Laburista jrid lokalitajiet sbieħ irid ukoll lokalitajiet siguri. Għaliex kemm jien kif ukoll it-tim tiegħi meta tiġu tkellmuna u tiġu għandna dwar it-tħassib divers tagħkom ikun xi jkun, mhux se nippruvaw niġġudikaw. Dak li tħossu intom tħossuh. U aħna xogħolna qegħdin hawn biex nisimgħu u nindirizzaw it-tħassib tagħkom. U għalli ġej, l-esperjenza pożittiva tal-pulizija fil-komunità irridu nifirxuha mal-pajjiż kollu. U din hija wegħed oħra elettorali li qegħdin nagħmlu. F'messaġġ ta' mexxej b'viżjoni il-Prim Ministru qal kif kien Gvern Laburista li jemmen fil-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna u għalhekk żiedhom fil-pagi u tejbilhom il-kundizzjonijiet tagħhom. Fit-tmiem diskors b'saħħtu Robert Abela wasal appell biex fis-26 ta' Marzu kulħadd joħroġ jivvota. Li tibqa' d-dar jew ma tiġborx il-vot huwa vot għall-passat. Għalhekk l-appell tiegħi lilkom kemm għamilna u ksibna sa issa. Jekk nibqgħu flimkien m'hemm ebda sfida li ma nistgħux nelbu. Flimkien m'hemm ebda problema li ma nistgħux insolvu. L-affarijiet nirranġawhom jekk niddjalogaw flimkien. Jien lest nisma' u bħali sħabi kollha tafu li aħna nibnu fuq il-ħafna tajjeb li għamilna u ntejbu fejn stajna għamilna aħjar. Kont it-tarka tagħkom fil-pandemija, se nibqa' nkun it-tarka tagħkom jekk tisilfuni il-fiduċja tagħkom.